Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ħafna Maltin u Għawċin sebħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Open Day organizzata mill-Partit Laburista il-Ħadd. Fil-qofol ta' din l-attività ukoll kien hemm il-wirja storika bl-isem ta' kapitlu ġdid li qed tirrakkonta fatti dwar it-twelid tal-Partit Laburista nnifsu li ma kinux magħrufin sal-lum il-ġurnata. Fl-istess okkażjoni bosta ħadu l-opportunità li jġeddu jew saħansitra jinkitbu għall-ewwel darba bħala membri fih dan il-Partit Laburista. Il-pubbliku numerus li attenda kellu ċ-ċans li jitkellem ma' esponenti ewlenin fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, inkluż il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, membri mill-Kabinett tal-Ministri u kandidati bħal dawk għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli u tal-Parlament Ewropew. Il-Prim Ministru wkoll iddedika ħin sabiex jiffirma l-kommemorazzjoni ta' tifkira li tqasmet b'xejn lil kull min attenda. Għatta persuni fosthom żgħażagħ ukoll niżlu isimhom biex joffru ħinhom u jkunu ta' għajnuna l-Partit Laburista bħala volontieri, inkluż fil-kampanja elettorali li ġejja. One News iltaqa' mal-pubbliku li kien preżenti f'din l-Open Day li kienet suċċess kbir. Is-sejħa tagħna aħna wara Robert Abela, nħossni d-dover tagħna li ġejna attendejnaw. Ġejtaw l-ewwel qabel kollox biex nagħti l-appoġġ il-partit, għaw il-wirja sabiħ interessanti ħafna u naturalment inħeġġeġ iż-żgħażagħ kollha ta' Malta u għawdex jingħaqdu magħna dan l-jum sabiħ. Dal-għodu ġejt inġeddet it-testera, ġejt nagħti appoġġ lill-Partit Laburista għax jiena fuq ħaġa waħda immejjillu l-kappell li irranġa l-pensjonijiet għax jien ir-raġel tiegħi 40 sena u l-pensjoni peanuts għax l-ħara xar sin ħadimhom prekarjat fi żmien il-gvern ieħor. Partit Laburista minn dejjem kien għal qalbi jiena minn dejjem kont inħobb il-Labor. Ġejt biex nara l-wirja, ġejt biex nara l-Robert jitkellem. Ġejt nagħti support lil Robert Abela, qed nagħmel appell ukoll il għaliex għandna bżonn joħorġu iktar nies għall-politika, speċjalment iż-żgħażagħ. Biex nara l-Prim Ministru għal ġid kollu li għamel ma' Malta kollha u ħaseb kulħadd. Ħadna sorpriża biex naraw dit tifkira li għandna tal-partit għax ma konniex nafuha. Dejjem lejali lejn il-partit u ħanibqgħu nissaħħu. Biex nagħti appoġġ lill-Partit Laburista, speċjalment il-Għażis Robert, għal kull ma qed jagħmel magħna l-anzjani mhux għalina biss, anke għan-nazzjonalisti, għal kulħadd minn hawn nirringrazzjah minn form ta' qalbi għal kull ma qed jagħmel għall-pajjiż ta' Malta. Aħna pensjonanti, għandna pensjoni grazzi Alla sabiħa u għaddejjin ta' sinjuri żgħarux, grazzi Robert Abela. Nħeġġeġ l-avversarji tagħna jingħaqdu magħna, jaraw lil dejjem il-mexxejja tagħna, jibdew minn boffa l-isfel li niftakar jiena li dejjem kien il-Partit Laburista biex ġab il-Malta il-qudiem. Ġeddidna jien u t-tifel it-tessera u biex nara l-wirja u kienet interessanti ħafna li smajna li kien hemm dik il-mara involuta fit-twaqqif tal-Partit Laburista fejn aħna dak iż-żmien il-mara ma kellix sej ta' xejn. Allura biex nkunu sirt naf illi hemm mara isa onura lija. Il-wirja storika kapitlu ġdid se tibqa' miftuħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista sal-Ħadd 11 ta' Frar.